Kemm il-darba żgħażagħ saħqu li l-ebda inċentiv finanzjarju ma huwa se jikkonvinċihom biex jirrinunzjaw għall-karozza tagħhom la darba tibqa' din is-sistema ta' trasport pubbliku. L-iskema li ħareġ biha l-Gvern hija diżappuntanti. Hekk ingħad mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ brabta mal-iskema mnedija mill-Gvern ta' Roberta Bela fejn individwi li għandhom bejn 18 u 30 sena jingħataw sa massimu ta' 25,000 euro għal 5 snin la darba jirrinunzjaw għal-liċenzja tas-sewqan għall-istess tul ta' perjodu. Il-KNZ spjega li fil-waqt li jirrikonoxxi li l-għan huwa biex titnaqqas il-konġestjoni ta' traffiku hemm inkwiet ċar bl-effettività u l-allokazzjoni ta' fondi pubbliċi, ċoe ta' 25 miljun euro biex jitneħħew sa massimu ta' 1,000 sewwieq f'5 snin. Il-Kunsill saq li apparti li fuq il-karta jidher li se jkollu impatt limitat ħafna, l-istess investiment seta' minflok intuża sabiex titjieb l-infrastruttura tat trasport pubbliku. Dan kif meta nħarsu lejn ċifru uffiċjali li juru li pajjiżna jara mal-470 liċenzja tas-sewqan ġdida kull ġimgħa, l-effett ta' 1,000 f'5 snin hija qrib ix-xejn. KNZ insista li ż-żgħażagħ ma jridux jerħu l-liċenzja tagħhom minħabba li ma jemminux illi jeżisti trasport pubbliku effiċjenti u infrastruttura f'qira għal min irid jivvjaġġa bil-mixi jew bir-rota. Għaldaqstant il-Kunsill sostna li l-Gvern ma jistax jippretendi li individwi abbandunaw il-vettura tagħhom la darba l-ewwel qabel kollox mhumiex provduti b'alternattiva adegwata, effiċjenti u ta' min jorbot fuqha. Intqal ukoll kif din l-isfida hija akbar għal min ma jgħix fiċ-ċentru, partikolarment sabiex jaslu l-Belt Valletta jew l-Università. Għalhekk sar appell lill-Gvern biex jipprioritizza l-viżjoni fit-tul f'dak li għandu x'jaqsam trasport pubbliku u mhux joqgħod jinħela fi skemi bħal dawn. Fost oħrajn ġie propost li tiżdied il-frekwenza ta' vjaġġi jiżdiedu l-vjaġġi diretti bejn Irħula u villaġġi żgħar lejn il-Belt ta' Sliema, l-Università u l-Isptar Mater Dei kif ukoll jiżdiedu x-shuttles fih dan il-lokalitajiet stess. Filwaqt li l-KNZ faħħar l-inizjattivi ġodda tal-Park and Ride xorta waħda insista illi 25 miljun euro setgħu intefqu aħjar milli temporanjament teħles minn 1,000 sewwieq fuq 5 snin.